F'Pembroke il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li huwa l-ewwel mexxej politiku f'pajjiżna li jaf b'mod dirett kemm l-istipendju jagħmel differenza fil-ħajja tal-istudenti. Huwa b'dan il-ħsieb li Joseph Muscat iddikjara li gvern ġdid mhux biss iżomm l-istipendji iżda jekk imisshom jagħmel hekk biss biex l-istipendji jissaħħu u jolew. U kif nista' allura jien li esperjenzajt it-tajjeb tagħha inċaħħadha lil ħaddieħor. U kif nista' jien li għandi uliedi nagħmel xi ħaġa biex inċaħħad lill-uliedi stess biex għada pitada jieħdu huma wkoll l-istipendju. Joseph Muscat qal li Gonzi PN se jibqa' juża l-arma tal-biża' u l-gideb. Irrefera għal dak li qal il-Kummissarju John Dalli dwar il-paga minima u qal li dan iwaqqal kollox il-gidba ta' Lawrence Gonzi. Persuna meħdan il-Partit Nazzjonalista li tiddeskrivi ruħha bħala nazzjonalist li kienet għadha u tibqa' tgħid quddiem Malta u Għawdex kollha l-bieraħ il-Kummissarju John Dalli jgħid u jgiddeb għal kollox il-gidba u l-invenzjoni ta' Gonzi PN. Joseph Muscat qal jekk il-Prim Ministru se jibqa' jippersisti bil-gideb tiegħu dwar il-paga minima se jkun qed ipoġġi f'dubju dak li qal ex-Ministru tal-Finanzi Nazzjonalista. Fid-diskors tiegħu il-mexxej Laburista qal li mhux minnu li dawk li jinsabu minn taħt qed jiġu mejjuna jġorru l-pis tal-kuntijiet tad-dawl u l-ilma. Irrefera s-sistema tal-vouchers u qal li wħud minn dawn il-vouchers ikunu biss ta' ftit ċenteżmi. Joseph Muscat qal li l-idea ta' ġustizzja soċjali tal-Partit Laburista hija totalment differenti fejn in-nies m'għandhomx għalfejn jumiljaw ruhom biex jieħdu dak li ħaqhom. Fid-diskors tiegħu il-mexxej Laburista awgura l-isbaħ xewqat lil Monsinjur Charles Scicluna għal ħatra tiegħu bħala Isqof Awżiljarju u feraħ lill-Gvern għall-organizzazzjoni tajba tas-summit tal-5+5 fil-jiem illi għaddew.